Produzzjoni Kanadiża għażlet lil pajjiżna l darb'oħra sabiex tiġbed il-film Checking In for Murder li se joħroġ fis-swali taċ-ċinema f'Ġunju li ġej. Ix-xeni qed jinġibdu f'diversi postijiet fil-Belt Valletta. Il-film għandu budget totali ta' aktar minn 4 miljun euro, fejn minnhom 2 miljun u nofs euro huma budget maħruġ mill-kumpanija Kanadiża biex jintefqu f'pajjiżna. Wieħed mill-produtturi tal-film għalli ritorna lejn pajjiżna wara li s-sena li għaddiet huwa u t-tim tiegħu kellhom esperjenza tajba ħafna f'pajjiżna fejn spjega li sab għajnuna u kooperazzjoni kbira min-naħa tal-Kummissjoni Maltija tal-Films. I fell in love with the country, fell in love with the crews, the people. It was the kindness in Malta and the gentle nature of working is very similar to working in Canada. So it was just a real treat. Il-Kummissarju tal-Films, Johan Grek, spjega li din hija t-tieni minn 4 produzzjonijiet li qed jinħadmu f'Malta tul April. Huwa spjega li f'din il-produzzjoni hemm jaħdmu fiha diversi atturi stabiliti Maltin. Fuq din il-produzzjoni Kanadiża li għandha wkoll line producers Maltin, qed naraw il fuq minn 90% tal-crew Malti jaħdem fuq din il-produzzjoni, kif ukoll hemm madwar 90% tal-cast. Dan jagħmilna kburin. Waqt żjara fil-binja tal-Borza ta' Malta fil-Belt, il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo spjega li l-industrija tal-films hija kruċjali wkoll għall-industrija tat-turiżmu fi żmien meta Malta tħares biex terġa' tqajjem dan is-settur wara pandemija li tat daqqa enormi lil dan il-qasam. Qal li l-industrija tal-films kapaċi tiġbed lejn pajjiżna turisti ta' kwalità minħabba anke l-mod professjonali kif Malta tidher fil-produzzjonijiet awdjoviżivi u ċinematografiċi. Komplejna nattiraw iżjed produzzjonijiet lejn pajjiżna. Dan kollu jfisser li qegħdin naħdmu biex nibdlu anke l-mentalità tal-passat ta' kif in-nies iħarsu lill-industrija tal-films.